Kont qed nistenna li se naħdem f'lukanda iżda spiċċajt naħdem f'burdel, dan intqal minn waħda minn vittmi li xedet fil-qorti e kif komplet il-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' 9 persuni akkużati li ġabu n-nisa barranin f'pajjiżna biex jipprostitwixxu rujhom. L-xhud qalet li omma kienet qed tkun intimidata fil-Kolombja minn fejn toriġina. Fuq il-pedana tax-xhieda waħda mit-tfajliet identifikat lil tnejn mill-akkużati Clint D'Amato bħala Andreas u Luke Farrugia bħala Tyson, b'dan tal-aħħar li wkoll kien wieħed mill-klijenti tagħha. Skont ix-xhieda kienet ukoll preżenti fl-appartament meta Farrugia ħallas lil tfajla oħra Kolombjana assess. Ingħad fil-qorti li waħda mill-vittmi qalet lill-inkjesta maġisterjali li omma kienet irċivit telefonati b'teddid fejn allegatament ġiet ordnata tgħid lil binta biex ma tkellimx lill-pulizija u biex ma semmi lil ħadd minn dawk li taħadmuha bħala prostituta. Fil-qorti it-tfajla wkoll qalet li omma fil-Kolombja marret tfajla li kellha kuntatt mal-Maltin u qalet li xejn mhu se jiġri lill-binta u li se tieħu l-flus lura iżda hu importanti li ħadd ma jitkellem mal-pulizija. Intqal li qatt ma tħallset ta' xogħla waqt li wkoll kienet tiġi majra mill-Maltin. Il-każ ikompli.